Il presidente commemorat is-sebgħin anniversarju tad-Dikjarazzjoni Universali tad-Drittijiet tal-Bniedem flimkien mal-qdiet taż-żgħażagħ Maltin waqt serata ta' diskussjoni organizzata mill-Uffiċċju tal-President fil-Palazz ta' San Anton. Il-President Colero Preca fakkret fi responsabilta li kulħadd għandu sabiex jiċċelebraw u jipproteġi d-drittijiet universali ta' kull persuna mingħajr ebda distinzjoni huma minn huma. Huma minn fejn huma. Il-President qalet id-drittijiet tal-bniedem jiffukaw ukoll l-attenzjoni tagħna fuq il-valuri tal-ugwaljanza, tar-rispettu tal-ġustizzja li huma l-pedament tad-demokrazija sħiħa u b'saħħitha. Bħala studenti, intom tinsabu f'perjodu fil-ħajja tagħkom fejn jeħtieġ li tiddefendu dawn id-drittijiet jekk tridu li tgħixu fil-paċi u f'demokrazija sħiħa u effettiva. Waqt l-indirizz tagħha l-istudenti preżenti, il-President Colero Preca qalet li l-impenn lejn il-prinċipji tad-drittijiet tal-bniedem iwassalhom sabiex jifhmu li l-inġustizzji li jeżistu fuq livell soċjali, ekonomiku jew ambjentali huma ta' theddida għall-ħajja innifisha. Il-President qalet li l-vuċijiet ta' dawk preżenti bħala żgħażagħ għandhom jinstemgħu mhux biss għax huma l-preżent tagħna iżda huma wkoll il-mexxejja futuri tan-nazzjon tagħna u tad-dinja. Fl-aħħar tad-diskussjoni, ir-rappreżentanti tal-qdiet taż-żgħażagħ Maltin kixfu l-abita kommemorattiva fil-Palazz ta' San Anton.